Il-Wista hija assoċjazzjoni li taħdem kontinwament biex tippromuovi l-ugwaljanza bejn il-ġeneri fis-settur marittimu li huwa settur tradizzjonalment iddominat mill-irġiel u huwa propju għalhekk li l-Women's International Shipping and Trading Association qed tkun impenjata wkoll biex tneħħi l-istigma assoċjata ma' dan is-settur. Tul din il-ġimgħa Sara Bajjada iltaqat ma' membri tal-amministrattiv ta' din l-assoċjazzjoni fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista biex tifhem aħjar il-kisbiet ta' din l-assoċjazzjoni u l-isfidi li għadu qed jaffaċċja dan is-settur li jibqa' priorità għal Partit Nazzjonalista. Alexia Fenek, il-President ta' din l-assoċjazzjoni, flimkien ma' Martina Farrugia, il-Viċi President u Teżurier Poli Mikallef tkellmu dwar l-isfidi li jsibu n-nisa biex ikunu promossi fis-settur marittimu. Sara Bajjada min-naħa tagħha tennit l-importanza li n-nisa ikunu viżibbli f'dan is-settur tant importanti. Kienet laqgħa interessanti ma' Wista Malta fejn magħhom iddiskutejna il-ħidma sewja li qed iwettqu biex jissaħħaħ ir-rwol tan-nisa fis-settur marittimu. Dan huwa bla dubju settur importanti u strateġiku għal pajjiżna u huwa inkoraġġanti li tara inizjattivi li promovu aktar opportunitajiet u partiċipazzjoni attiva tan-nisa. Matul il-laqgħa tagħna ddiskutejna l-importanza li aktar żgħażagħ, speċjalment nisa, minħabba li bħalissa hemm nuqqas f'dan is-settur illi jikkonsidraw karriera f'dan il-qasam. Nemmen bisieħ li l-edukazzjoni, il-mentoring li semmejna ħafna kif ukoll il-viżibilità huma kruċjali biex jinħolqu toroq ġodda u aktar aċċessibbli għal kulħadd. Ix-Shadow Minister tas-Settur Marittimu Ivan Castillo saħaq li hawn ħafna nisa li għandhom potenzjal u għarfien kbir f'dan is-settur. U tenna li Gvern ġdid Nazzjonalista joħloq assoċjazzjoni għal dan is-settur flimkien ma' Ministru li jkun iddedikat għal dan is-settur.